Iċ-ċentru tal-anzjanità attiva f'Ħal-Qormi jilqa' fih iktar minn 90 membru attiv u joffri programm varjat ta' attivitajiet bħal eżerċizzju fiżiku, line dancing, crafts u ħarġiet kulturali. Dan iċ-ċentru ġie inawgurat l-4 filgħodu wara li għadda minn proċess estensiv ta' tisbieħ. Ix-xogħol kien jinkludi kamra tal-banju ġdida, titjib fis-sistemi tad-dawl u l-ilma, arja kkundizzjonata ġdida, amara moderna u tibjiet ġenerali. L-anzjani li attendu dan iċ-ċentru f'Ħal-Qormi qalu li jinsabu kuntenti ħafna li għandhom fejn imorru u jiltaqgħu ma' nies oħra. Joħorġuna ħafna, ġifieri kull xahar joħorġuna, joħduna affarijiet kulturali u hekk jiġifieri. Le, napprezzaw ħafna li jagħmlu magħna, jiġifieri u kulħadd ikun happy hawnhekk. Jiena niġi l-erba' u l-ħamis, l-erba' niġi għall-line dancing biex niċċaqal u naqra. U nħodu pjaċir ngħidu kelma bejnietna, jtuna xi ħaġa lanċ u vera nħiġdu gost bihom u bil-kumpanija tagħhom. Bad niġi ħamis għax nħobb nagħmel ħafna kraft. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità Renzo De Gabriele qal li bħalissa hawn 35 ċentru attiv parteċipazzjoni ta' madwar 2500 anzjan fil-ġimgħa. Għalli b'din l-inaugurazzjoni f'Ħal-Qormi qed ikompli jsir impenn ta' ambjent sigur, komdu inklusiv għall-anzjani madwar Malta u Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Malcolm Pola Ġużgalja għalli waqt li l-Gvern qed ikompli jżid l-ammont ta' ċentri tal-anzjanità madwar il-pajjiż, l-impenn tal-Gvern jibqa' wkoll li jżomm kull ċentru ta' livell għoli b'ambjent modern u servizz ta' kwalità għolja. Għalli dawn iċ-ċentri mhumiex biss spazji għall-attività imma joffru wkoll post fejn timbena l-ħbiberija tkun miġġielda s-solitudni u tissaħħaħ id-dinjità tal-anzjani fil-komunità.